Mysterium Fidei, il-misteru tal-fidi. Hekk issemma l-ġnien li hemm fil-monasteru ta' Santa Katarina fil-belt Valletta. Ġnien li jinżamm sigriet għal 400 sena, iżda li jinbidel f'esperjenza immersiva u reġa' infetaħ għall-pubbliku. Jiena Alberti Mek u l-irwol tiegħi hawnhekk li qegħdin nippruvaw nagħtu leħen lil dawn is-sorijiet li għal tant żmien għamlu ħafna ġid mingħajr ma deru jew ingħataw proset ta' dawk li għamlu. Għaliex għax kien dak it-twemmin tagħhom għalhekk huma klawsura u jara kif daw is-sorijiet għal tant żmien kienu jaħdmu u jaħslu u jgħaddu u jagħmlu x-xogħlijiet, in-nies tista' tiġi u żżur dan il-postijiet u tara kif kienu jagħmlu f'dat tul ta' żmien. U imbena ħanajdu hekk fuq kawża ta' miraklu. Għaliex meta inbniet il-belt u imbena bħala palazz. Imma it-tifel tagħhom inqabad bil-pesta. U hi għamlet weda mal-Madonna li jekk it-tifel joħroġ mill-pesta u hi tagħti l-parti tagħha biex is-sorijiet jibdew jieħdu ħsieb it-tfal. Dana seħħ u hi żammet il-weda tagħha mal-Madonna. Tat il-parti tagħha, anzi r-raġel tagħha ta' wkoll il-parti tiegħu u ġie kwartier sħiħ biex bekk jibdew jgħinu s-sorijiet lit-tfal mħabba miraklu li sar fuq it-tifel ta' dil koppja. L-inkjostru li qed naraw madwarna għandu ħafna biċċiet differenti fejn kienu jaħslu, fejn kienu jgħallu, fejn kienu wkoll iżommu ħanajdu hekk il-dawk ix-xebbiet li kienu daqsxejn fuq tagħhom għal dak iż-żmien. Kien hawn ukoll imma fosthom in-naputija ta' Pinto li di mhux talli biss żammewha u rażnuha, imma di saret soru u qiegħda mitfuna hawnhekk ġol kripta mas-sorijiet l-oħra. Ġifieri ma kienx ta' xi moħqrija jew hekk, imma kien li minn dik il-ħajja li għalihom ma kienx daqshekk eżemplari jidħol f'dal paċi, tidħol f'din rotina, tidħol f'ċertu dixxiplina ta' talb, u mbagħad stalik tikkonventix jew taċċettax li tibqa' hekk. Dan il-post għadu jintuża bħala monasteru sal-lum u ilu magħluq fuq 400 sena. Naf kemm dawn is-sorijiet jagħmlu ġid mingħajr ma jaqalgħu proset. Anzi, qabel fejn il-klawsura kienet iktar strikt millum, daw laqqas ħadd ma kien jaf min huma. Kienu jagħmlu ħafna ġid fuq tqassim tikel, fuq tqassim tal-istess karità li jiġu mogħtija lilhom. Sal-lum il-ġurnata ħafna nies għadhom ifittxuhom għal problemi soċjali, ifittxuhom ukoll għat-talb tagħhom, għadhom jemmnu fit-talb tagħhom. Għandhom oġġett speċjali wkoll li għandhom il-ħin jisimgħuk. Meta inti tkun fi problema kull ma tkun trid hija li xi ħadd jisimgħek. Qed jagħtu opportunità ta' kif huma kienu jaħdmu. Dan mhuwiex mużew bħalma tidħlu f'mużewijiet oħra, huwa mużew ħaj għax is-sorijiet għadhom hemm u għadhom jgħixu sal-lum, għad hemm affarijiet li għadhom jintużaw sal-lum u llum ingħatajna l-opportunità wkoll flimkien magħhom li qed niftħu dan il-post kuljum bil-festi pubbliċi u l-ħdud. Kull ma jinbidel biss mid-9 sal-4 matul il-ġimgħa sas-sibt, imma il-ħadd u l-festi pubbliċi mid-9:30 sa 3:30. U tkunu tistgħu tesperjenzaw dina l-esperjenza unika.